jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. U aħni għandna fiduċja li nerbħulhom. F'attività politika fil-Belt Valletta komplet tispikka il-kampanja negattiva tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Dan permezz tal-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa li f'dadija ta' ajjat u isterizmu saħaq li se jagħmel gwerra kontra il-laburisti. Dan anke permezz tal-pożizzjoni tiegħu fil-Parlament Ewropew hekk kif tenna wkoll li se juża għodot li qatt muża s'issa. Fil-Parlament Ewropew se nagħmel ħilti kollha gwerra qaddisa biex nara illi dawn in-nies fosthom ma jkunx Kastilja. Jiena se nagħmel gwerra kontra tagħhom blodda kollha li qatt mużajt s'issa. Apparti minn hekk, David Casa mill-ġdid riafferma d-dikjarazzjonijiet tal-istess partit u l-esponenti tiegħu li fi ftit ta' żmien ieħor ikun hemm gvern nazzjonalista f'Kastilja. U jekk Alla jrid intajlu anke lilhom issa fi ftit ta' snin oħra. Dan kienu sostnuh ukoll esponenti oħra nazzjonalisti fl-aħħar ġimgħat. Hawnhekk David Casa saħaq li l-Partit Nazzjonalista u l-establishment li jagħmel parti minnu għandhom is-saħħa biex ikomplu jattakkaw kontra il-laburisti. Għandna saħħa anka minkejja li ninsabu fl-oppożizzjoni. Waqt din l-attività politika, il-Partit Nazzjonalista kompla moħrajn qabilhom fejn mill-ġdid faħħar figuri prominenti tal-establishment passati li militaw fi żmien Lorenz Gonzi fost oħrajn, fosthom issemmow Luis Gallia u Austin Gatt. Qed nara lil wieħed mill-mentors tiegħi Luis Gallia li qiegħed hawn ukoll. U qed nara wkoll lill-ex-Ministru Segretarju Ġenerali Austin Gatt illi oġobhom illum jiġu hawn magħna. Aħna nemmnu meta nara lil dawn in-nies li semmejtilkom il-Ledi, il-Guido, Luis Gallia, il-Antoine u l-Austin. Ta' min jgħid li fl-aħħar ġimgħat il-Partit Nazzjonalista reġa' żied fid-doża ta' figuri prominenti li għadhom jimmilitaw fih ta' żmien Lorenz Gonzi u qabel. Fil-fatt, apparti dawk imsemmija minn David Casa, preżenti għal din l-attività politika fil-Belt kien hemm ukoll l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Pawlu Borġ Olivier. Intant f'din l-attività il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech bħalma żżufjetta bl-inizjattiva Stabilta iżżufjetta wkoll biċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa, ċekkijiet li jaslu għand il-familji u l-ħaddiema kull sena. Iċ-ċekkijiet noħduhom. Grazzi għax jien rċevejtu wkoll.